Wara konsultazzjoni nazzjonali b'70 sottomissjoni waqt press briefing ingħataw id-dettalji tar-riforma fil-qorti tal-familji li se tkun qed tindirizza in-nuqqasijiet marbuta mal-effiċjenza, il-co-parenting, il-parent manipulation u l-manteniment. Intqal li preferibilment il-każijiet ta' separazzjoni jissolvew permezz tal-medjazzjoni. Dan apparti li din ir-riforma introduċiet protezzjoni u proċeduri msaħħa għal kawżi li jinvolvu l-vjolenza domestika. Ir-riforma qed tipproponi twaqqif ta' bord tal-familja li jkun kompost minn avukat b'esperjenza legali, persuna gradwata fil-psikoloġija u ħaddiem soċjali. L-funzjoni tal-avukat ta' tfal huwa li jagħti assistenza legali, jirrappreżenta u jagħti pariri lil minuri quddiem il-qorti, dan filwaqt li jipprova jagħti spjegazzjoni tal-konsekwenzi. Hemm proposti wkoll time frames ġodda għal proċess ta' medjazzjoni sabiex ma jitwalux il-proċeduri mingħajr bżonn. Daqlu wkoll li l-qorti għandha tiddeċiedi dwar il-kura u l-kustodja, ir-residenza u l-aċċess tal-ulied. Bl-aċċess tal-ulied ikun dritt u obbligu kemm għal min għandu l-aċċess li jieħu tfal kif ukoll lil min għandu jagħti it-tfal. Dawn ir-riformi applikaw ukoll bejn partijiet mhux miżewġin. F'dan il-press briefing ma ntqalx fejn se tkun qed issir il-binja l-ġdida tal-qorti tal-familja.